Bdejna ġimgħa ġdida iżda l-problemi fil-ġbir tal-iskart baqgħu jippersistu. Dan hekk kif tul il-ġurnata Net News irċieva diversi ilmenti ta' nies illi waħlulhom l-istiker sorted out meta fil-verità ħarġu l-borża li effettivament kellhom joħorġu. F'ħal Qormi pereżempju tnejn tinġabar il-borża sewda, iżda diversi residenti nnotaw illi l-uffiċjali tal-Wasteserv waħlulhom l-istiker il-ħamra, stiker illi tindika illi nħarġet il-borża l-ħażina, meta fil-verità l-iżball sar mill-uffiċjali u mhux min-nies. Sitwazzjonijiet simili seħħew f'lokalitajiet oħrajn. Intant minn din il-ġimgħa l-familji u l-anzjani se jerġgħu jintbagħtu fil-kju biex jiġbru aktar bins, hekk kif kull residenza hija intitolata għal set ta' 4 kontenituri meta tiġi ppreżentata l-karta tal-identità. F'Malta tqassim tal-kontenituri se jibda mit-13 ta' Novembru u jibqa' sejjer sal-aħħar tax-xahar mit-2 sas-Sibt bejn is-7:30 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar minn ta' Qali.